Nsellmilkom jien Patri Marcello Ghirlando nerġa' nistedinkom biex issegwu ir-raba' riflessjoni mis-sensiela Kwarta mal-Kelma. Din it-tieni sensiela tal-Kwarta mal-Kelma qed interqu fil-paġni tal-Vanġelu skont San Mark. L-ewwel erba' riflessjonijiet iddedikajthom għall-erba' eżorċiżmi ta' Ġesu fil-Vanġelu skont San Mark. Fil-fatt, l-aħħar li ltqajna immeditajna fuq it-tielet eżorċiżmu ta' Ġesu, illi ma jsirx f'konfront max-Xitan imma jsir permezz ta' dijalogu mimli fidi bejn il-mara Siro-Feniċja u Ġesu. Mara pagana illi b'fidi kbira titlob il-ħelsien għall-binta maħkuma mix-Xitan lil Ġesu. Wara l-ewwel rifjut apparenti ta' Ġesu, Ġesu jistaġeb bil-fidi tagħha. Għall-kelma li jgħid mara mur, bintek hija meħlusa. U aħna riflettejna u għedna xi ġmiel ta' fidi kellha din il-mara. Anki illum fir-raba' u l-aħħar eżorċiżmu li jġib San Mark fil-Vanġelu tiegħu Ġesu jinsisti din id-darba ma' missier tifel fuq in-neċessità tal-fidi. Kollox jista' jkun għal min jemmen. U kif sejrin nisimgħu minn hawn u ftit ieħor, il-missier iwieġeb u forsi jallimna talba sabiħa immens mulej jiena nemmen kattar fija il-fidi. Imma qabel ma naqraw il-Vanġelu, u llum se naqraw mill-Vanġelu skont San Mark mill-kapitlu 9 mill-vers 14 sal-vers 29 ejjew nersqu lejn il-Vanġelu billi nitolbu fuqna u fuq id-dinja kollha id-don tal-Ispiritu Santu. Nerġgħu nużaw dik it-talba ċkejkna qasira imma sabiħa immens li biha il-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II għalaq snin ilu l-enċiklika tiegħu fuq l-Ispiritu Santu il-mulej li jagħti l-ħajja. Spiritu Qaddis, inti l-ħarriż tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti ssaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba, int spiritu taslim, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejja spiritu Qaddis. Ejjew issa naqraw il-Vanġelu biex imbagħad pas-soltu nagħmlu l-ftit meditazzjoni, riflessjoni tagħna fuq din il-kelma li jagħtina l-Evanġelista San Mark. Ma ninsewx li anki dan l-eżorċiżmu insibuh fil-Vanġelu skont San Mattew u fil-Vanġelu skont San Luqa. Isimgħu x'jikteb San Mark. Meta reġgħu ġew dejn id-dixxipli l-oħra, rawhom kotra kbira ta' nies madwarhom. U xi kittieba jitlewmu magħhom, in-nies kif rawh, il-kol staġbu ħafna u ġraw lejh biex isellmulu. U staqsihom, fuq ix qegħdin titlewmu magħhom? U wieħed mill-kotra qallu Mallem ġibtlek lill-ibni għax għandu spiritu imbikkem u kull fejn jaħkmu isabtu mal-art u joħroġ ir-rawa minn ħalqu, jażżes sninu u jibbiss. Qed lid-dixxipli tiegħek biex ikeċċew minnu u ma kellhomx ħila. Ja nies bla fidi għalilhom Ġesu, kemm se ndum magħkom, kemm se ndum nissapportikom. Ġibuli qudiemi u resqulu qudiemhom l-Ispiritu malli lemaħ lil Ġesu beda jħabbtu l-hawn u l-hemm bir-rawa ħalqu. Xi kemm ilu jagħti hekk? Staqsa Ġesu lill-missier. Min xkun idu qallu sikwiet ġieli tefgħu fin-nar u fl-ilma biex jaqirdu.
imma int jekk tista' tagħmel xi ħaġa għenna u ħenna għalina. Jekk tista' qallu Ġesu. Kollox jista' jkun għal min jemmen. Missier it-tifel minnu fih beda jgħajjat u jgħidlu jiena nemmen għenni fin-nuqqas fil-fidi nieqsa tiegħi. Ġesu meta ra l-kotra tiżdied għedded blaħrax lill-ispirtu ħażin u qallu ja spirtu mbikkem u trux, jiena nordnalek, oħroġ minnu u la terġax tidħol fih qatt tiżjed. U fil-waqt li qabad jixer u jħabtu ħafna, ħareġ minnu u t-tifel inxteħet għal mejjed. Hekk li l-kotra tan-nies bdiet tgħid miet. Imma Ġesu qabdu min idu qajmu u waqaf fuq saqajh. Meta mbagħad Ġesu reġa' daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsew rasu rashom. Għaliex barnexxinniex inkeċċuh? Spirtu bħal dak għalilhom ma jista' jitkeċċa b'xejn li bit-tat. Għal darb'oħra silta sabiħa immens illi bija Sammar kif għedna jirrakkonta l-aħħar eżorċiżmu ta' Ġesu fil-Vanġelu tiegħu. X'kien seħħ qabel? Ġesu kien għadu kifex il-ġmiel tal-esperjenza tat-trasfigurazzjoni fuq l-għolja tat-Tabor. Ftit jiem qabel kien wera li d-dixxipli tiegħu ju kellu jitla' Ġerusalemm biex ibati imut u mbagħad iqum minn bejn l-imwiet. Kelma li niżlet il-moral tal-apostli. Tanti Ġesu ħass il-bżonn illi jgħix magħhom b'mod partikolari ma' Pietru, Ġakbu u Ġvanni il-ġmiel tat-trasfigurazzjoni. U ma semgħu dik il-kelma tal-missier dan huwa ibni l-Ażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħu. Isimgħu lilu. Il-missier li jgħaddi kelma ta' kuraġġ. Dan Ġesu fil-glorja għad ikun dak Ġesu fiż-żeblieħ tas-salib, imma huwa dak is-salib biss it-triq li se twasslu għall-glorja vera. Glorja li l-apostli tagħha kienu qed jagħmlu esperjenza f'dak il-mument tat-trasfigurazzjoni fuq l-għolja tat-Tabor. Jinżlu mit-Tabor u jsibu lid-dixxipli jitlewmu mal-kittieba. Fuq xiex kienu qed jitlewmu. Għandna każ ta' dan ir-raġel li jġib it-tifel tiegħu imxajtan illi huma ma setgħux jeħilsuh għal xi raġuni jew oħra d-dixxipli ta' Ġesu ma setgħux jeħilsuh u forsi it-tilwima bejn il-kittieba u d-dixxipli kienet tilwima li diġà nsibuha fit-tielet kapitlu skont Sammar fuq liema awtorità Ġesu u d-dixxipli tiegħu qed ikeċċu x-xjatel. Ix u x'inhu n-nies ferħu staġbu bil-preżenza ta' Ġesu u propju meta Ġesu jistaqsihom għaliex kienu qegħdin jitlewmu ekku jitfaċċa dan il-missier. Il-missier illi b'xewqa kbira li jibnu jaħles minn dan l-ispirtu ħażin kien ġabu għand id-dixxipli u ma setgħux jeħilsuh u għalhekk issa jippreżentah lil Ġesu. Qed li d-dixxipli tiegħek biex ikeċċuh imma ma kellhomx ħila. Malli l-ispirtu jilmaħ lil Ġesu f'dan it-tifel, il-Vanġelu jgħid beda jħabtu l-hemm u l-hawn. Bir-rawa f'ħalq. Ekku dan l-ispirtu illi ftit sekondi wara nindunaw illi kellu s-sintomi tal-epilessija, jiġifieri tal-marda tal-qamar, jibbies, jgħawweġ ħalqu, toħroġ ir-rawa minn ħalqu. Ekku, malli dan it-tifel jiġi miġjub quddiem Ġesu, l-ispirtu jimmanifesta ruħu. U beda jħabtu l-hemm u l-hawn. Interessanti illi f'dan l-eżorċiżmu Ġesu jistaqsi xi kemm ilu jsir, xi kemm ilu jgħaddi minn din l-esperjenza. U l-missier jwieġeb sa minn xkun ilu. U l-ispirtu ħażin li huwa spirtu ta' erda u spirtu ta' mewt, kif rajna meta mmeditajna fuq il-Vanġelu tal-imxajtan ta' Ġerasa, il-missier jgħid li tefgħu fin-nar u fl-ilma biex jeqildu.
x'talba ħirġa mill-qalb toħroġ mill-qalb tal-missier. Imma int jekk tista' tagħmel xi ħaġa għenna u ħenna lina. Xi ġmiel. Aħna id-darba l-oħra missejna l-qalb materna ta' pagana li tmur għand Ġesu tinterċidi għal binta. Għandna missier ludi issa illi jemmen minkejja l-fidi dajfa tiegħu f'Ġesu u jitolbu bil-ħerqa x'talba sabiħ. Imma int jekk tista' tagħmel xi ħaġa għenna u ħenna lina. U meta Ġesu jgħid kollox jista' jkun għal min jemmen, il-missier b'realizmu, b'umiltà kbira, bil-verità stqar, anzi beda jgħajjat u jgħid, jikteb San Mark, jiena nemmen għenni fil-fidi nieqsa tiegħi. Jiena nemmen imma nara fil-fidi hija nieqsa. U Ġesu hemmhekk jagħmel l-eżorċiżmu. U jekk indunajtu kieku kellna nagħmlu paragun mal-eżorċiżmi l-oħra kollha ta' Ġesu, hawnhekk Ġesu juża kmand solenni biex ikeċċi l-ispirtu ħażin. L-iktar kmand solenni fl-eżorċiżmi ta' Ġesu. Il għaliex l-ispirtu ħażin jgħidlu ja spirtu imbikkem u trux. Jiena nordnalek, oħroġ minnu u la terġax tidħol fih qatt iżjed. Arawx kmand solenni. Oħroġ minnu u la terġax tidħol fih qatt iżjed. Dan l-ispirtu illi kien qed jimmanifesta ruħu bil-marda tal-qamar, billi renda li t-tifel trux u mbikka, ma jismax u ma jitkellimx. Ekku Ġesu jordnalu, oħroġ minnu u la tidħol qatt u qatt aktar fih. Fil-battalja u fil-waqt li beda jixer u jħabtu ħafna ħareġ minnu. U t-tifel inxtaħet għal-mejjet, tant li l-kotra tan-nies tgħid miet. Imma Ġesu qabdu min idu u qajmu, waraw xi ġmiel. Bħalma kien għamel lil-bin Ġajru, bħalma qatt naraw jekk Alla jrid. Qabdu min idu u qajmu. Għandna il-lingwaġġ tar-riżurrezzjoni tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet. L-eżorċiżmu iwellet lil dan it-tifel mill-ġdid. Iqajmu mill-mewta spiritwali illi l-ispirtu ħażin li kien qed jittrasmetti lil dan it-tifel. Qabdu idu u qajmu u waqaf fuq saqaj. Xi ġmiel. Il-qawwa ta' Ġesu u l-qawwa tal-fidi tqajjem minn din il-mewta spiritwali lil dan it-tfajja. Id-disċipli ras imbras għax tħaw kienu imbarazzati għax ma setgħux jagħmlu l-eżorċiżmu għal xi raġuni jgħidulu mulejn għaliex ma nnexxinniex inkeċċuh. Spirtu bħal dak għalilhom ma jista' jitkeċċa b'xejn li bit-talb. L-eżorċiżmu mhuwiex maġija. Jeħtieġ it-talb. It-talb huwa espressjoni tal-fidi. Jeħtieġ li wieħed jemmen illi r-rebħa fuq ix-xitan seta' jsir biss bil-qawwa ta' Ġesu. Xi ġmiel ta' Vanġelu li jfakkarna fil-ġmiel tal-fidi. Kollox jista' jkun għal min jagħmel. Aħna nemmnu, ma bħal dak il-missier narfu li l-fidi tagħna speċjalment fil-prova hija limitata ħafna, dgħajfa ħafna. Ġesu jgħidilna b'daqshekk ma naqtawx qalbna. Nistgħu nikbru fil-fidi jekk nitolbu. Bħalma talab il-missier jiena nemmen qal Ġesu. Imma int għenni fin-nuqqas ta' fidi tiegħek. Ġesu jirbaħ fuq il-ħażin. Ġesu illum jirbaħ fuq il-ħażin u jirbaħ fuq il-ħażen li hemm fina u madwarna. Il-garanzija tar-rebħa jagħtina l-istess Spiritu Qaddis. Meta jqanqal fina il-fidi. Imma meta l-fidi tiddajjef u aħna nafu għalmenu tiegħek tagħkom ma nafx.
spiss tiddajjef fil-mument tal-prova, ekku, tallimna talba sabiħa mmens. Jiena nemmen mulej en fil-fidi nieqsa tiegħi. Insemmilkom.